Bil-fatti, il-Korp tal-Pulizija ta' Malta għandu l-fiduċja tal-maġġoranza tal-Maltin u Lawċin. Dikjara dan il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa waqt intervista li kellu mal-Gazzetta The Sunday Times of Malta fejn ġie mistoqsi dwar numru ta' suġġetti relatati mal-ħidma tal-Korp. Il-Kummissarju tenna li l-istatistiċi riċenti fosthom tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u l-Eurobarometru jikkonfermaw din il-fiduċja. Fil-fatt huwa nnota kif illum il-ġurnata 90% tal-Maltin jafdaw fil-Korp. Angelo Gaffa saħaq kif il-Korp Malti huwa magħmul minn 2400 uffiċjal, mill-maġġoranza tagħhom jagħmlu minn kollox sabiex iwettqu xogħolhom bi professjonalità sħiħa. Huwa nnota kif l-aħħar snin żdiedu r-rapporti b'rabta mal-vjolenza domestika u dan kollu jindika kemm is-servizzi tal-Korp b'rabta ma' dawn huma fdati. Is-sena l-oħra kien hemm żieda ta' 13% ta' dawn ir-rapporti fuq is-sena ta' qabel b'75% minnhom kienu brabta ma' vjolenza psikoloġika. Illum hemm 60 uffiċjal tal-Pulizija jaħdmu apposta fuq dawn il-każijiet. F'din l-intervista l-Kummissarju tal-Pulizija saħaq kif sa tmiem din is-sena ir-rekluti li jixtiequ jingħaqdu mal-Korp se jkunu qegħdin jaraw mudell ġdid ta' taħriġ li se jinkludi anke esperjenza fuq il-post tax-xogħol. Ikkumpara ma' 20 sen ilu, illum hemm 500 uffiċjal aktar. Mistoqsi dwar każijiet riċenti fosthom dak li jinvolvi l-identità u tas-sigurtà soċjali, il-Kummissarju Gaffa qal b'kuntrast għalli qed jgħidu xi nies kien il-Korp tal-Pulizija li beda u għadu jinvestiga dan flimkien ma' awtoritajiet oħra konċernati. Fil-fatt brabta ma' identità, fl-aħħar ġimgħa tresqu żewġ persuni l-qorti li l-istqarrija tagħhom lill-Pulizija waslet biex jiġu mitkellma aktar nies. Il-Kummissarju ċaħat li huwa qatt irċieva xi ordni jew intħil mill-Uffiċċju tal-Prim-Ministru u li huma tnejn rari jew qatt ma jikkomunikaw bejniethom. Fl-aħħar tal-intervista, Angelo Gaffa ringrazzja lill korp kollu għad-edukazzjoni tiegħu sabiex iżomm liċ-ċittadini Maltin u Għawċin siguri u li jagħmlu minn kollox biex isalvaw il-ħajjiet. Ħidma li xi kultant rari napprezzaw jew nisimgħu biha.